Fost id-diversi monumenti li nsibu fil-Belt Valletta, hemm dak li jfakkar l-assedju l-kbir tal-1565. Dan il-mafkar huwa wieħed mimli simboliżmu u fl-istess ħin huwa marbut ukoll ma' ġrajja ferm importanti fl-istorja ta' Malta. Fis-sajf tal-1565 qawwa Ottomana invadiet Malta u bil-ħila tal-kavallieri, ta' soldati barranin u ħafna Maltin li baqgħu jissiltu sal-aħħar irnexxielhom iżommu sod. F'Settembru il-qawwa Ottomana ħallit Malta tellifa. Dan huwa l-avveniment li qiegħed ifakkar dan il-mafkar. Iżda dan ma kienx mafkar li sar fi żmien l-ordni. Kien fis-seklu 20 meta Malta kellha assembleja leġislattiva. Saru d-diskussjonijiet u sar qbil biex l-iskultur magħżul ikun Antonio Shortino. Dan l-iskultur Malti dak iż-żmien kien qiegħed jgħix f'Ruma. Wara li saru d-diskussjonijiet neċessarji, sa fl-aħħar sar qbil dwar il-mafkar kif ukoll dwar fejn kellu jitpoġġa. Il-post li ntgħażel kien prominenti wkoll. Tpoġġa f'misraħ żgħir li hemm mal-ġenb tal-Konkatedral ta' San Ġwan u faċċata dak iż-żmien tal-Berġa ta' Alvernia. Illum minflok il-Berġa hemm il-qorti. Il-mafkar huwa ferm interessanti u mimli simboliżmu. L-ewwel nett ifakkar lil dawk kollha li tilfu ħajjithom waqt dak l-assedju. Fl-istess ħin, it-tliet figuri li huma parti minn dan il-mafkar huma parti mill-istess ħsibijiet simboliċi. Illum naraw mafkar imdaqqas u li jimla l-istess misraħ kif kien maħsub mill-istess Antonio Shortino. Il-pedestal huwa tal-granit u fuqu kull memm huma littri li juru d-data fuq stil Ruman. Fuq il-pedestal hemm imbagħad tliet figuri maħduma fil-bronz. Il-figura tan-nofs qiegħda turi raġel muskulat. Qudiemu qiegħed iżomm tarka u xabla. Ix-xabla hija mpoġġija fin-nofs tal-istess tarka, minħabba li fuq it-tarka hemm ukoll diversi dettalji. Filwaqt li fuq naħa hemm is-salib abjad fuq sfond aħmar, li naturalment il-kuluri ma jidhrux fuq il-bronz, simbolu tal-Ordni ta' San Ġwan, u fuq in-naħa l-oħra hemm il-kuluri ta' Malta. Kemm it-tarka kif ukoll ix-xabla juru li dan ir-raġel qiegħed hemm bħala l-ewwel difiża. B'hekk din il-figura maskili qiegħda tissimbolizza li huwa lest li jiddefendi lil dawk li hemm warajh. Iżda min huma dawk il-figuri li hemm warajh? Iż-żewġ figuri huma femminili u tnejn li huma jinsabu ftit wara r-raġel. Barra minn hekk f'idejhom għandhom simboli li qegħdin jirrappreżentaw il-kunċett kollu wara l-ġlieda li seħħet fis-sajf tal-1565. Il-figura femminili li hemm fuq ix-xelluk għandha f'idejha it-tjara tal-Papa, li b'hekk qiegħda turi li qed tirrappreżenta l-Knisja Kattolika. It-tieni figura femminili qiegħda żżomm ir-ras ta' statwa tal-Alla Griega Minerva. Din qiegħda tirrappreżenta l-kultura Griega li hija l-bażi tal-kultura Ewropea. B'dawn is-simboli l-iskultur Malti Antonio Shortino rid juri li l-ġlieda kienet bejn l-ideali kulturali u reliġjużi tal-Lvant kontra dawk tal-Punent. Il-mafkar ta' Shortino ġie inawgurat fl-1927. Waqt l-inawgurazzjoni tiegħu tkellem Ser Arturo Merċieqa, il-Prim Imħallef. Huwa kien għamel id-diskors tiegħu bit-Taljan. Warajh tkellem il-Professur Patri Anastasju Kuxkieri, Karmelitan, li kien ukoll membru tas-Senat. Patri Kuxkieri tkellem bil-Malti. Ta' kull sena quddiem dan il-mafkar tal-assedju l-kbir ikun infakkar wieħed mill-jiem nazzjonali ta' Malta, it-8 ta' Settembru, kommemorazzjoni uffiċjali u bil-parteċipazzjoni u attendenza tal-ogħla personalitajiet.